Se toħroġ is-sejħa l-offerti biex jintgħażlu l-konsulenti għall-istudji ġeoloġiċi dwar il-link permanenti bejn Malta u Għawdex. Ħabar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta indirizza konferenza nazzjonali bit-tema Insaħħu l-aċċessibilità, organizzata mill-Front Favur il-Mina. Quddiem diversi partijiet interessati, akademiċi u professjonisti u għannota x'waslu biex ikun favur dan il-proġett. Irrefera għal dak li Għawdex jesperjenza ta' spiss fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Min qatt mara ma jemminx dak li qed jara b'għajnejh, għax hija xena inkredibbli. L-ammont ta' nies, il-mijiet biex ma ngħidx l-eluf ta' nies, l-ammont ta' karozzi, il-kjus illi tara kważi biss f'metropoli Amerikana at a peak time. Ġifieri dik hija xi ħaġa li lili konvinċitni li hemm bżonn illi issir dan il-proġett. Qal li dan il-proġett għandu jkun fidejn il-privat jew permezz ta' sħubija mal-privat. Sostna li hija illużjoni li l-proġett isir mingħajr xi tip ta' noll, huwa permezz ta' hekk li l-privat ikun imħajjar jinvolvi ruħu. Fost il-kelliema kien hemm il-professur Godfrey Baldacchino li ppreżenta l-konklużjonijiet dwar kif gżejjer żgħar ingħaqdu mal-art prinċipali blink permanenti. Innota li f'kull każ dejjem kien hemm impatt. L-impatt ikun hemm dejjem, ikun hemm impatti fuq il-kummerċ u l-kompetittività ta' daw il-gżejjer, ikun hemm impatti fuq l-istil tat-turiżmu kemm fil-kwalità u l-kwantità tiegħu, ikun hemm impatti anke fuq il-popolazzjoni, ġifieri dawk il-gżejjer li b'xi mod jingħaqdu mal-kontinent ħafna drabi jirnexxielhom ikattru l-popolazzjoni tagħhom. Il-Prim Ministru nota li iktar mal-proġett jitwessa, iktar se jkunu involuti liġijiet u iktar dewmien. Biex dan il-proġett issir hemm bżonn ta' numru ta' snin, Għawdex ma taffordjax li tibqa' tistenna numru ta' snin ma jsir xejn. Il-fast ferry xorta jrid isir. In the meantime, jista' jkun ukoll is-suċċess tal-fast ferry jibdel il-moħħ, il-mentalità ta' xi nies dwar dan il-proġett kollu kemm hu. Dwar il-ġejjieni, il-Professur Baldacchino qal li l-proġett lokali għandu jikkunsidra dak li nkiseb f'pajjiżi oħra biex bekk ikun jista' jsir tbassir aħjar. Għandha tieħu f'konsiderazzjoni l-esperjenzi u r-riżultati ta' dawn l-esperjenzi li seħħew f'pajjiżi oħra, għaliex fl-aħħar mill-aħħar importanti nippruvaw inbassru x'tip ta' ġejjieni se jseħħ kemm jekk Għawdex tingħaqad ma' Malta fiżikament u kemm jekk ma tingħaqadx.